il-Majca, Ufficjali, xana, kolla sew, sena 2026. Jgħid le ma nħobbx niftaħar kemm avvanzajt, ma nixrobbix ma bajt tal-bajt. Ħafna jgħidu li ġen chemical majt, għannejt tal-imħabba sirt ikkalli ngħid. Allura tridni nitkellem pastas, tridni assassin inċarrat ma' kull pass, għax ma jogħġbuk xi diskien babas. Ħabrikom li mixi ġeddejjaq li ir-ras. Naf li blaħlas diskorsok, imma diskorsi jorbtok. Mux forsi imma żgur qatt ma jħollok l-ebda riżorsi ma jkollok. Biex tevitani ismani inti sta' id-bus li wara nipprova ikkontrollani jekk taħseb li importani jien nagħmel ir-rit bekk kif salibek jien m'għandix il-bitu in ġejti sekebla. Taħseb li se nċedilek le hu nigarantilek jekk li ħanorrik ħalli jintemmen mhux ħallini fil-kwitt u ma ddejjaqlix il-bajt. Tivet tisma' u taraw tibqa' ma tistax temmen mhux ħallini fil-kwitt għax dejjaqt li l-bajt. Iva dejjaqt li l-bajt. Iva għażist li l-bajt. Kemm teqret tatqallih bra dejjaqt li l-bajt. Iva dejjaqt li l-bajt. Iva għażist li l-bajt. Kemm teqret tatqallih bra dejjaqt li l-bajt. Mela jekk tridni nimbotta Lirika lejk nissotta tintan pal-frotta li qabdet ir-rotta biex timmoffa u la trida goffa ħuda fħalqek. Xroba bħala sperma sħuna li tħobb tixrob kuljum għax tħobba u toġob lilek daqqa fħalqek u daqqa fidek. Mistoqsija insaqsilek kif iżobb jirnexxilek dik il-kulituri ta' moħħok jgħaddilek biex tipprova tikkontrolla nies bħali tridni ngħaddilek kif joġob lilek sibni ngħaddilek għaliex ma tafx li jekk tipprova tikkontrolla nien ġibek fejn iridek imma le il għaliex xejn ma nqisek le niftakar kif nuża nnifsu kif l-ossiġnu narmi bik li misom armi għal-min maqtalni bihom naħraq u narmi li l-jinnek kasbarni li ma ridekx faħħalni jew tipprova tkabbarni għal siridek tinsini u ma tibqax tiftakarni fimt. Għaliex dejjaqt li l-bajt nikkonfermalek li dejjaqt il-bajt minn kemm teqret tatqallih bra dejjaqt li l-bajt. Għaliex dejjaqt li l-bajt nikkonfermalek li dejjaqt il-bajt minn kemm teqret tatqallih bra dejjaqt li l-bajt. Il-bajt tal-lemin u l-bajt tax-xellok, il-bajt tal-lemin u l-bajt tax-xellok itnejlhoma dejjaqt li l-bajt itnejlhoma dejjaqt li l-bajt itnejlhoma dejjaqt li l-bajt. X'izzob ġara spiċċa kollox tlaqna lem issa nkomplu 10 snin oħra.